L-industrija tal-gaming batet sinjal ċar ta' kemm għadha b'saħħitha. Dan billi fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena kien irreġistrat tkabbir konsiderevoli fl-ammont ta' applikazzjonijiet li rċiviet l-Awtorità Maltija għal-Logħob. Meta tqabbel Jannar sa April tal-2016 mal-istess 4 xhur ta' din is-sena, wieħed jinnota żieda ta' 79% fl-applikazzjonijiet ta' liċenzji tal-gaming u 33% iktar liċenzji lill-Operaturi. Huwa jikkumenta dwar dawn ir-riżultati eċċellenti, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li l-aħbarijiet pożittivi f'dan il-qasam għadhom deħlin. It dispels l-scaremongering li qed jsir li għandna jew jkollna xi problema fil-qasam tal-gaming, plus 79% fl-applikazzjonijiet għal-liċenzji tal-gaming, plus 33% fil-liċenzji li nagħtaw, ma nista' ngħidlek xi ħaġa oħra. Jien ġejt infurmat il-bieraħ flaxija illi taħdidiet li għaddejjin ma' 3 minn kumpaniji world leaders fil-qasam tal-gaming ninsabu qrib il-konklużjoni tagħhom u waħda minn din il-kumpaniji li issa titħabbar isimha meta jasal il-waqt tefet l-applikazzjoni tagħha propju f'dawn il-jiem biex tirreloka għal Malta, waħda mill-household names internazzjonali u Fi kliem iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorita Joseph Kuxkiri, din l-istatistika flimkien mal-interess qawwi li hawn f'pajjiżna minn operaturi kbar juru illi Malta għadha u tibqa' attrajenti għall-operaturi b'reputazzjoni ta' ċentru ta' eċċellenza serja. Malta bħala ġurisdizzjoni tkun qiegħda tattira ċertu ismijiet kbar fis-settur li huma ta' reputazzjoni kbira internazzjonali. Ovvjament anke iżid is-saħħa tal-reputazzjoni Maltija. Ovvjament il-fatt li inti kollok brands kbar bħala fil-portfolio ta' kumpaniji li huma liċenzjati f'Malta, ovvjament ta' prestiġu għal pajjiżna. Però t-trend oħra li din naraw aħna wkoll hija li anke kumpaniji li ilhom stabbiliti hawn Malta għal snin twal, uħud minnhom anke mill-2004 mill-2005, qed inkomplu ikabbru l-operat tagħhom hawn Malta. Jiġifieri ikabbru l-impjegati hawnhekk, jikru uffiċini ikbar. Kuxkiri rimarka li l-operaturi eżistenti qed iħarsu illi ikabbru l-operat f'pajjiżna minkejja li l-Awtorità Maltija hija magħrufa għal infurzar strett. L-Awtorità għalkemm qiegħda tkun successful ħafna f'dak li għandu x'jaqsam ma' attirazzjoni ta' kumpaniji ġodda u anke ta' ħruġ ta' liċenzji ġodda, qiegħda tkun ukoll effettiva anke fl-infurzar. U dik ovvjament ikompli jsaħħaħ anke reputazzjoni ta' Malta bħala regulatur serju illi huwa business friendly, però fl-istess ħin jaf ikun qiebes u jkun effettiv. Għalhekk bħalma għamel il-Prim Ministru, Kuxkiri xejjen il-biżgħat li qed jippruvaw jinħolqu f'pajjiżna u fost il-Maltini li jaqilgħu il-ħobża ta' kuljum minn din l-industrija għaliex il-prospettivi huma pożittivi.